qatt ma konna nemmnu li se naraw xi tibdil li rajna jseħħ minn dak iż-żmien sal-lum fil-ħajja tagħna. Konna nemmnu li qegħdin nissiltu għal xi ħaġa li hija l-ugwaljanza li konna narawha bħala a distant hope. Sandro Manġon li kien kruċjali fil-mixja fl-aħħar 20 sena flimkien ma' diversi oħrajn jgħid li kien hemm biża' ta' vjolenza verbali jew saħansitra fiżika li iżda ma seħħitx. Kenna sorpriża tajba ħafna mill-fatt li kenna preżenza fiżika ta' politiċi minn kull partit kbir, kenna Lewis Gallia, niftakar il-Ministru Lewis Gallia mill-Partit Nazzjonalista, kenna l-Evarist Bartolo, l-Mer Luis Coleiro, niftakar sew mill-Partit Laburista u kenna nies mill-partiti żgħar. Mal-mixja ta' żmien huwa jispjega kif apparti politiċi u persuni fil-ħajja pubblika kienu nies fit-televiżjoni wkoll li jenu sabiex jinftiem aħjar il-kunċett ta' l-ugwaljanza. Montezin, per eżempju, kienet daħlet karattru illi kien kellu l-partner tiegħu u kien karattru illi jidħol minn suċ mal-karattri l-oħra seamlessly. Kien hemm Julian Farrugia bil-prinċipal ukoll li kellu wkoll karattru li prattikament il-karattru kien gay u kien he used to outsmart the others. Semma kif dakinhar li ddaħlet il-liġi tal-Unjoni Ċivili għal persuni tal-istess sess infetaħ il-bieb biex koppji tal-istess sess ikunu jistgħu jadottaw tfal. Naħseb li aħna grati li daw kollha minn kull naħa illi kif qatt qabel, minn kull naħa illi taw is-sem tagħhom. Naħseb illi però rridu noqogħdu attenti illi ma naħsbux illi billi nibqgħu nfakru dak li ksebna fl-2014 u snin ta' wara bil-fors se jibqa' rilevanti ma jiġix aġġornat. Is-Sur Manġon wissa kontra l-indifferenza x'qal li din tista' twassal biex dawn il-kisbiet jitreġġgħu lura f'Malta u anke fl-Ewropa.